Il-ferħ veru jiġi mill-imħabba, ir-rispett u l-maħfra ta' xulxin. Dan kien il-messaġġ li wassal l-Isqof Tawdex Anton Tewma f'jum il-miliet meta ndirizza lin-nies li nġabru għal funzjoni li saret fil-Bażilika ta' San George. Monsinjur Tewma tkellem ukoll dwar il-fatt illi bħala soċjetà maħniex kuntenti bina nfusna u ma naċċettawx lil nfusna. Bl-Isqof jinnota li sirna biss inħarsu madwarna u nimmaġinaw li ħadd ieħor aħjar minna, isbaħ minna u aktar importanti minna. U dan iġibna li ma nkunux kuntenti bina nfusna, stqar Monsinjur Anton Tewma. L-Isqof Tawdex imbagħad tagħmel referenza għal sitwazzjoni oħra fil-ħajja tagħna meta ħafna drabi mhux dejjem naċċettaw ir-realtà. Kemm jiġrilna aħna li naqalgħu inkwiet fuq inkwiet, inkabru l-inkwiet għax insibuha bitqila biex naċċettaw ir-realtà tagħna, stqar Monsinjur Tewma fl-omilija tiegħu. Fuq kollox, sostna l-Isqof Tawdex dan iż-żmien ta' festi għallimna li jekk aħna rridu li l-ferħ ta' Ġesu imiss il-profondità ta' qalbna, irridu nfittxu id-dawl tal-kelma tiegħu.